Fil-50 anniversarju tal-jum magħruf bħala Earth Day jum id-dinja, aħna bħala poplu obbligati li nwettqu politika li tħares l-ambjent tagħna u li toffri sostenibilità għal ġenerazzjonijiet futuri. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'messaġġ li permezz tiegħu fakkar din il-ġurnata tant importanti. Adrian Delija qal li kull wieħed u waħda minna għandu rwol importanti biex nipproteġu l-ambjent u flimkien nistgħu nagħmlu differenza. Anke Nature Trust Malta fakru din il-ġurnata. L-Laqgħa ambjentali qalet li bħalissa fl-eqqel ta' pandemija bħal donnu qed nirrealizzaw kemm hija importanti natura u l-pajsaġġi fil-miftuħ. Nature Trust qalu li bi ftit sforz kapaċi nżommu dan ir-rispett lejn l-ambjent ta' madwarna anki wara li tgħaddi din l-imxija tal-coronavirus. Fi stqarrija separata l-Kamra tal-Periti fakret illi sal-aħħar ta' din is-sena Malta flimkien mal-pajjiżi firmatarji kollha hija mistennija li żżid fl-obbligi nazzjonali lejn il-ftehim tal-2015 li kien ġie ffirmat f'Pariġi dwar it-tibdil fil-klima, tema li kienet imbuttata fil-Parlament mozzjoni mill-Partit Nazzjonalista li ġiet xprunata mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Il-Kamra tal-Periti qalet li se tibqa' impenjata biex tiżgura li l-membri tagħha jpoġġu s-sostenibilità fil-qofol tal-ħidma u tar-responsabiltajiet professjonali tagħhom biex tħeġġeġ u tkattar l-standards ogħla l-kwalità fil-bini u l-ispazji miftuħa. Iżda dan ma tistax tagħmlu waħedha, il-Gvern irid ikun l-ixprun għal ambjent mibni aħjar, qalet l-istqarrija. Fl-aħħar ġimgħat il-Kamra tal-Periti ppreżentat il-proposti tagħha lil kumitat li twaqqaf apposta wara t-traġedja tal-Ħamrun u tħares il-quddiem għal konklużjoni tal-proċess ta' konsultazzjoni li qed jagħmel dan il-kumitat.